Ommi t-tarbija abbandonata f'Settembru li għadda aġixxiet b'dan il-mod fl-aħjar interess tat-tarbija. Din kienet il-konklużjoni tal-esperti tal-qorti fil-każ ta' Ċkejken Kristjano li kien saf abbandonat fl-entrata ta' binja f'Buġibba fis-7 ta' Settembru li għadda. Il-Journal Times of Malta jirrapporta li jom it-tarbija ta' 22 sena ma kienet qalet lil ħadd dwar it-tqala tagħha lanqas lis-sieħeb tagħha. Il-qorti semet kif il-mara ħbit it-tqala tagħha u minflok kienet tgħid li qed teħxin. Hi qalet li s-sieħeb tagħha kien jgħidilha li jekk tkun tqila u mhux il-missier. Minkejja dan minn testijiet ta' DNA li sarulu aktar tard, irriżulta li s-sieħeb tal-mara u fil-fatt missier it-tarbija. Fil-qorti l-mara spjegat kif dakinhar li twildet it-tarbija hi kellha argument ma' s-sieħeb tagħha li refa' jdejh fuqha. Hi weldet it-tarbija waħedha, ħaslitha, libsitha, geżurita u ħallitha fl-ewwel post li sabet. It-tarbija nstabet ftit tal-ħin wara u ttieħdet l-isptar għal testijiet. Hawn instab li t-tarbija kellha biss ftit sigħat u kienet għandha l-kurdun imqabbad. Ftit jiem wara t-tarbija tieħdet il-krex tas-Sorijiet tal-Orsolini fejn hemm ukoll ħuħ ta' sena. Il-Maġistrat ġew mifsud fid-digritt tiegħu qal li m'għandha tittieħed l-ebda azzjoni kontra l-mara u ordna investigazzjoni fuq is-sieħeb tagħha wara allegazzjonijiet li għamlet l-istess mara dwar vjolenza fiżika. Il-qorti ordnat li ma jiġux pubblikati l-ismijiet tal-mara jew partijiet oħra f'dan il-każ.